Aktar professjonisti fil-qasam tal-kostruzzjoni se jkunu jistgħu jibdew jagħmlu x-xogħol ta' uffiċjal tekniku tas-sit. Din id-deċiżjoni li daħlet fis-seħħ it-tnejn se temenda l-avviż legali ġdid li ħareġ wara li ġarfu 3 binjiet bis-swit sit ta' kostruzzjoni. Dan ħabbru l-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg f'konferenza tal-aħbarijiet li għalija kien hemm preżenti wkoll is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus. Il-Ministru Borg qal li b'din l-emenda minn barra periti bil-warrant, inġiniera li jiggradwaw b'aċellerat fil-kostruzzjoni se jkunu wkoll jistgħu jaqdu l-irwol ta' uffiċjal tekniku tas-sit. Din il-persuna hija inkarigata li x-xogħol kollu fis-sit tal-kostruzzjoni isir skont il-metodu miktub mill-perit tal-proġett. Din l-emenda intlaqet mill-Kamra tal-Periti bil-President tagħha Simon Vella Leniker spjegat li dan kien pass importanti għax fil-preżent m'hawnx biżżejjed periti biex jaqdu dan l-irwol. Vella Leniker spjegat ukoll il-Kamra tal-Periti laqet il-ħidma li qed jagħmel il-Gvern sabiex iwaqqaf aġenzija li tiġbor fih dan id-dipartimenti kollha involuti fis-settur tal-kostruzzjoni. Il-Gvern kien ħabbar din ir-riforma f'Settembru illi għadda, aħna konna l-għajnija mill-bidu għaliex nemmnu illi hemm bżonn li jkun hemm l-aġenzija u mbagħad l-awtorità illi tkun qiegħda tirregola dan is-settur daqshekk importanti, mhux inqas għaliex l-intenzjoni tal-Gvern hi wkoll li jkun hemm iktar definit x'inhu ma' responsabiltajiet ta' kulħadd. Il-Ministru Borg qal ukoll li issa il-Kamra tal-Periti waqfet ukoll azzjonijiet industrijali li kellha u spjega li mit-tnejn bħalma sar mal-kuntratturi l-Uffiċċju għar-Regolamentazzjoni tal-Bini se joħloq reġistru ta' persuni kwalifikati biex jaqdu l-irwol ta' uffiċjal tekniku tas-sit. Qal ukoll li mindu daħal fis-seħħ l-avviż legali l-ġdid madwar 2500 sit ta' kostruzzjoni adatta għar-regolamenti l-ġodda. Minn dawn 1100 għamlu dikjarazzjoni li ma hemmx riski fuq proprjetà ta' terzi. Sostna li dan kollu qed isir biex kulħadd ikun ċert li bix-xogħol li jkun għaddej mhux se jwettqu danni lil ħaddieħor. Aħna l-impenn tagħna hu li iva l-industrija tal-kostruzzjoni tkompli kif fil-fatt kompli skont regolamenti ġodda, però kien fadal aspetti bħal twaqqieħ u l-iskavar li jiżblukkaw ruhom, però dan ma jsirx għad-detriment tat-terzi. Jiġifieri aħna l-priorità tibqa' illi jekk inti ġej ta' ma' ġembek biex iwaqqa' iħaffer u jibni, inti ma tagħmilx xhur jew snin bil-biża' ġewwa darek, u aħna dik mhux ħanċeduha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.